Ftehim ta' hedging jeżisti fl-oqsma kollha tal-kummerċ, inkluż fix-xiri tal-gass tal-ġenerazzjoni tal-elettriku li għalih hemm suq kbir madwar id-dinja, kif jikkonferma l-lecturer tal-Università il-Professur Joe Falzon f'kummenti ma' One News. Teknikament huwa possibbli li jsir. L-oil and gas market huwa market kbir ħafna, tajjeb, u ikun hemm hedging ta' crude oil għat-tul u anke ta' natural gas għat-tul. Il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista li huwa approvat u diġà implementat f'pajjiżi oħra jiggarantixxi prezz fiss għal 10 snin biex b'dan il-mod il-familji u n-negozji ikunu jistgħu jippjanaw. Il-Professur Joe Falzon jgħid li ftehim fit-tul għax-xiri tal-gass bi prezz garantit definittivament jista' jsir. Allura jekk it-tnejn jiftehmu fuq prezz, wieħed kuntent b'dak li ħajixtri u l-ieħor kuntent b'dak li ħajbih u jiftehmu, ġifi dak il-prezz fiss li jiftehmu bejnietom through the bank ikun garantit għalihom it-tnejn. Għalhekk biex qed nifhmek sewwa, jeżistu anke eżempji ta' kuntratti ta' dan it-tip li qed isiru f'partijiet oħra tad-dinja li jinvolvu numru ta' snin. Nistgħu ngħidu. Ekku, yes, definitely, yes. Jgħid li jekk jidħol fi ftehim mat-tul pajjiżna jkun f'pożizzjoni li jkalkula l-profitti tiegħu bil-quddiem. Ġifieri l-profits tiegħek illum tista' tikkalkulhom eżatt kemm se jkunu. Mhux ħajkunu inqas għax ir-rata tal-kambru 6 xhur oħra tiġi kontrik. Bi ftehim bħal dan gvern ġdid ser iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'medja ta' 25% u l-kontijiet tal-ilma b'5%. Il-proposta tal-Partit Laburista hija bbażata fuq il-qalba mill-heavy fuel oil għal gass u ser issir bis-semm ta' investiment mill-privat.